L-isport u mezz ta' żvilupp fiżiku u mentali u għalhekk għandu jkompli jissaħħaħ id-dialogu mal-isportivi. Eks qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta ltaqa' mal-kontinġent Malti li pparteċipa fil-logħob tal-pajjiżi żgħar f'Andorra fejn feraħ lill-atleti Maltin għar-riżultati tajbin li kisbu. Bernard Grech tenna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jappoġġja lill-atleti u jara li jsir l-investiment meħtieġ fl-isport. Dan fil-waqt li l-Gvern ġdid Nazzjonalista jaħtar ukoll Ministru dedikat kompletament għall-isport. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien ma' Shadow Ministers David Agius u Bernice Bonello awguraw li l-atleti li jkomplu jollu l-fuq isem pajjiżna. Il-kontinġent Malti kiseb xejn inqas minn 56 medalja f'dawn il-logħob, 13 minnhom tad-deb. Dan kien l-akbar suċċess barra minn pajjiżna fil-logħob tal-pajjiżi żgħar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fisser dan is-suċċess bħala tragward importanti għad-disċiplini rispettivi u esperjenza unika għall-atleti kollha.